Sa mill-ewwel memorji ta' tfulita Destiny Kaza tiftakar lilha nnifisha tisfen il-balè. Il-balè huwa ħajti, ommi dejjem tgħidli li meta kelli 5 snin darba minnhom wara l-iskola mort u insistejt li tħodni l-balè u bdiet tagħmel ivi issa nieħduk il-balè u bqajt ninsisti rrid inmur il-balè, issa xi ħaġa ċoffija kont naf li il-balè kienet se tkun ħajti u għal-mod li jiena naf nesprimi ruħi bih. Illum Destiny għandha 20 sena u f'dawn is-snin kellha opportunitajiet ta' boros ta' studju sfin ma' istituzzjonijiet li jinkludu l-American Ballet Theatre, Steps on Broadway, Royal Ballet, English National Ballet u l-Bolshoi Academy fost l-oħrajn. Ta' 16-il sena intgħażlet mill-Joffrey Ballet School fi New York fejn għadha sal-lum. Esperjenza li kibrita u immaturata. Jiena ta' 16 kelli nitgħallem kif ngħix waħdi, qatt ma kont ma kontx naf infendi għalija nnifsi, kelli nitgħallem dawn l-affarijiet kollha. Waqt li qed nagħmel dan it-training intens u nagħmel il-lezzjonijiet tal-università. Waħda mill-iktar affarijiet sbieħ li esperjenzajt New York hi ovvjament il-performances fit-teatri tant sbieħ. L-opportunitajiet għal Destiny dejjem qed jiżdiedu staqsejnija fejn qed tara li tieħu l-karriera tagħha ta' sfin fis-snin li ġejjin. Nispera li jirnexxieli navvanza iktar bħalissa ħanibda jiena ħankun corps de ballet ġifieri fil-grupp ta' Żeffina, forsi l-qudiem nkun nista' nkun soloist u iktar kolli partijiet ikbar f'kumpanija fejn jiena nista' nuri iktar x'nista' nagħmel. F'Ottubru li ġej, Destiny se tkun parti mill-kumpanija Grand Kiev Ballet fejn se tkun qed tagħmel tour mal-Istati Uniti kollha f'teatri differenti bi produzzjonijiet li jinkludu Swan Lake, Giselle, Sleeping Beauty u The Nutcracker.